Sawija, s-ġibda l-kursità. U il-ħajt, liġi assessment, liġi eżamu għal-xogħol, ovvjament għandi l-awra, raġġajt, l-enerġija għal-xogħol. Dik tajjeb u tertin s-ġibda waħda, u kollu l-boss, kollu l-ferra, tajjeb. U jkollok tajta pereżempju il-baby weight, fiex affettwa kien fil-biss forsi fid-dera, x'kien qed ngħidlek li minħabba fih qed għandi bżonn inbidel nagħt. L-iktar minħabba l-baby. Okej. Brillanti. Issa, ħanifukaw xara waqt is-siġimat, mhux qabel jew wara, waqt. X'kont forsi qed fost differenti, x'kienu forsi xi esperjenzi biex taqsam magħna, isu x'kien qed jinbidel waqt dak is-siġimat Natasha. Anki inti, fiżikament mentalment, mhux fiżikament biss. Pozittiva, bħalet. U jkollu tajt issa illi għadhom kemm għandek is-siġimat. X'inbidel fik? Forsi kif qed tħossu differenti, rajt x'inbidel fiżiċi u forsi anke ta' madwarek x'qalulek jew x'għamlulek x'ħaġa. Il-messaġġ tiegħek għal min forsi qed jarana, forsi illi wkoll imħajra li tibda tagħmel xi bidla, x'inhu l-messaġġ tiegħek għal dawk illi inti taħseb li jkun għandhom bżonn illi jinbidlu. Jina kont naħsibha, però tkun determinata, tajt illi nibda. Għax dejjem ovvjament inti ma taħsibha qatt tibda. Tajt ħanibda. U għaz li tibda ma jinispeċix. Natasha, proset ġdid, bħala waħda mill-Università Natasha kif raw sħaba Italjani waqt it-timx, rajni ħafna wkoll Natasha għamlet bidla kbira, illi grazzi għal dik il-bidla naħsbu tista' tispira ħafna nies ukoll, għal daqstant Natasha hija waħda minn ħafna winners illi għandna ta' 6 Week Challenge.